Minkejja l-allegat involviment tiegħu fl-iżviluppi kollha li seħħew wara l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, l-ex-Chief of Staff Kastilja Keith Schembri għad għandu l-appoġġ tal-ex Prim Ministru ex mexxej Laburista Joseph Muscat. Dan ħareġ mit-tieni parti tal-intervista li l-Gazzetta Times of Malta għamlet ma' Muscat fil-jiem li għaddew. L-istess intervista li matula Muscat ammetta li martu Michelle ħadmet favur Roberta Bela fil-ġlieda leadership tal-Partit Laburista. Il-verità hija li pereżempju Michelle tkellmet ma' xi nies u tkellmet favur Roberta Bela. F'din it-tieni parti, intervistat minn Herman Grek, Muscat appoġġa b'mod ċar li Chief of Staff tiegħu u ddikjara li ma jistaqat jinqata' minn miegħu. Mhux tal-li hekk tal-li l-ex Prim Ministru saħansitra qal li Keith Schembri ħad deċiżjonijiet b'mod ġenwin. Jien nemmen li Keith ħafna mid-deċiżjonijiet li ħadhom dejjem b'mod ġenwin. Fil-fatt minkejja l-informazzjoni kollha li qed toħroġ mill-qorti u l-akkużi kollha li qed jiffaċċja Schembri, Muscat iddikjara li ma jistax jiġġudikah. Barra minn hekk Muscat qal li jagħmel x'għamel Keith Schembri kienu li ħallas il-prezz. Minnaħa l-oħra l-ex Prim Ministru qal li dejjem kellu fiduċja fin-nies li ħatar. Jien in-nies li ħtart dejjem kelli fiduċja fihom. Dejjem kelli fiduċja fihom. Fil-waqt li ddefenda l-proġett tal-Wind Farms fil-Montenegro għax qal li ma jistax jifhem kif seħ dan l-iskandlu, l-ex Prim Ministru li fl-2019 kien iddikjarat bħala l-aktar politiku korrott fid-dinja, ċaħat li ma rridx jieħu azzjoni kontra Keith Schembri u Konrad Mizzi għax dawn kellhom xi informazzjoni dwaru.